Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ħata grupp ta' professjonisti li se jiffurmaw parti mill-lista ta' medjaturi li jkunu maħtura mill-qorti għabbażi ta' roster biex jagħmluha ta' medjaturi fi kwistjonijiet tal-familja. Il-Ministru enfasizza l-importanza tal-medjazzjoni bħala komponiment ċentrali tas-sistema tal-ġustizzja. Intiża tiffaċilita dialogu bejn il-partijiet u tippromuovi soluzzjonijiet li jagħtu priorità lill-benesseri tal-familji, speċjalment tat-tfal. F'dan il-kuntest saret referenza l-aħħar statistika ta' medjazzjonijiet fejn fl-2024 ingħalqu 1708 każ u nfettu 1831 każ ta' medjazzjoni. Il-ħatra ta' dan il-panel ta' medjaturi jixed rikonoxximent ta' rwol kruċjali li għandhom il-medjaturi fil-ħidma li għaddejja lejn sistema ta' ġustizzja aktar effettiva. Il-Ministru esprima wkoll gratitudni lejn dawk il-medjaturi li jipparteċipaw fil-konsultazzjoni pubblika riċenti dwar qorti tal-familja. U fakkar li bħalissa għaddejja ħidma preparatorja fuq is-sottomissjonijiet li daħlu biex fi żmien li ġej mill-konsultazzjoni ssir l-implementazzjoni, tibdil leġislattiv u kif ukoll l-investiment neċessarju lejn sistema ta' ġustizzja aktar effettiva. U appella professjonisti kollha fil-qasam tal-liġi tal-familja, inkluż avukati, ħaddiema soċjali u esperti oħra biex ikomplu jippromovu l-medjazzjoni bħala l-aħjar mezz biex jinstabu soluzzjonijiet tal-konflitti tal-familja. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizz ta' Qrati, Dr. Vanessa Grek.